Ix-xogħol kollu tal-proġett tal-Junction tal-Marsa huwa suġġett għal skrutinju kontinwu minn diversi periti, inġiniera, esperti mill-Aġenzija Infrastruttura Malta, mill-kuntratturi tal-proġett kif ukoll minn esperti oħra ta' kumpanija internazzjonali li kollha tqabdu apposta sabiex jiċċertifikaw il-kwalità u s-sigurtà ta' kull infrastruttura ġdida li qed tinħoloq. Fit-tweġiba parlamentari, il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg spjega kif dawn it-timijiet ta' spetturi tax-xogħol qed jissegwu kull ħidma biex jaraw li l-metodi u l-materjal użat għal bini tal-proġett ikunu tal-aqwa kwalità u li jilħqu r-rekwiżiti tekniċi u l-livell internazzjonali kollha applikabbli. Il-Ministru saħaq kif l-esperti qed jiżguraw ukoll li x-xogħol isir bl-aktar mod sigur kemm għall-ħaddiema kif ukoll għall-persuni li jgħixu jew jivvjaġġaw f'dawn l-inħawi. Min barra testijiet fuq il-post waqtu meta jitlesta x-xogħol qed isiru wkoll testijiet tal-materjali użati f'laboratorji differenti. Saħaq il-Ministru Borg fil-Parlament li spjega wkoll kif it-testijiet fuq l-istess materjali isiru aktar minn darba biex jiġi żgurat li r-riżultati jkunu konfermati għal aktar minn darba. Dr. Borg żied jgħid kif dan il-proġett ġie ddisinjat li jsir b'materjal u metodi li jiżguraw li l-istrutturi ewlenin tiegħu fosthom il-flyovers ikunu jistgħu jibqgħu jintużaw bl-inqas interventi ta' tiswijiet u manutenzjoni possibbli għal aktar minn 100 sena. Dr. Borg qal kif infrastruttura Malta se tkompli tesiġi li x-xogħol meħtieġ isir fl-inqas minn possibbli u bl-ogħla livelli ta' kwalità u sigurezza sabiex il-pubbliku jibda jgawdi minn dan it-titjib fir-rotta ewlenija lejn nofsinhar ta' Malta mill-aktar fis u bl-aqwa valur għal dan l-akbar investiment infrastrutturali f'pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.